Tul is-snin il-poplu Malti ingħaqad biex jieħu l-aqwa li jista' mill-esperjenza Ewropea. Ewropa li toffri għadd ta' opportunitajiet imma fl-aħħar mill-aħħar trid tkun il-ħidma sfiqa tagħna biex nagħmlu l-aqwa użu minnhom. Dawn ħsibijiet il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-għodwa tal-1 ta' Mejju fit-tmiem laqgħa li kellu fil-Polonja mal-mexxejja Ewropej tal-10 pajjiżi li 15-il sena ilu issieħbu fl-Unjoni Ewropea. Dr. Muscat sostna li s-suċċess fl-Unjoni Ewropea mhux awtomatiku, iżda trid taħdem għalih kuljum. Naħseb dak li toħroġ bħala tagħlima hija li poplu Malti maqud jista' jikseb ħafna u ħafna. Tul il-laqgħa il-mexxejja flimkien iddiskutew l-esperjenza ta' dawn is-snin u l-isfidi u l-opportunitajiet għal-ġejjieni. Dr. Muscat innota l-bżonn tal-Għaqda Ewropea fejn saħaq li fl-aħħar nett aħna lkoll familja waħda kbira, ġabra ta' pajjiżi ugwali minn madwar l-Ewropa u bi sfondi differenti, imma li l-koll flimkien inkunu iktar b'saħħitna. Tkellem ukoll dwar l-isfidi ta' Ewropa li qed tinbidel u nies li jħossuhom minsija, u għaldaqstant il-bżonn ta' iżjed ħidma favur Ewropa iktar qrib in-nies. Sostna li xogħolna mhux li nwaħħlu fl-Ewropa, iżda li nbidlu l-affarijiet u naraw li l-Ewropa tibqa' qrib in-nies. Mistoqsi dwar il-15-il sena li ġejjin, Dr. Muscat tenna li pajjiżna jista' jkompli l-ħidma biex inkunu l-aqwa fl-Ewropa. Jien pożittiv ħafna dwar il-futur ta' pajjiżna, pożittiv ħafna li nistgħu nkunu mhux biss sempliċement membru tal-Unjoni Ewropea imma l-aqwa fl-Ewropa, nies li ngħinu biex jiffurmaw il-ħsibijiet Ewropej fil-waqt li nifhmu b'mod realistiku li aħna li żgħar stat membru imma l-idejat m'għandhomx jaqsmu mad-daqs tal-pajjiż, l-idejat għandhom x'jaqsmu mas-saħħa tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.